Din is-sala tal-MPICU fl-Isptar Mater Dei tilqa' fiha mal-400 tarbija fis-sena. Fi żjara fis-sala innutajna t-tobba l-infirmiera u l-qwiebel jieħdu ħsieb it-trabi li se jqattaw żmien il-festi jieħdu l-kura. Waħda mit-charge nurses f'din is-sala Selin Farrugia spjegat li l-MPICU hija s-sala li tilqa' fiha trabi illi għal xi raġuni wara twelid ma jkunux f'pożizzjoni li jmorru d-dar. Min għax ikollu bżonn aktar osservazzjoni u f'każijiet rari għax ikun hemm komplikazzjonijiet serji. Fl-MPICU indaħlu tfal li jkollhom jitwildu qabel iż-żmien, kif ukoll dak li jkollhom xi komplikazzjonijiet waqt u wara t-twelid. Tfal taħt 3 snin li jkunu f'qagħda kritika wkoll jiġu hawnhekk biex nosservawhom iktar u nagħtuhom il-kura li jkollhom bżonn. Żiedet tispjega li l-avvanzi fil-mediċina fissru li trabi li jkollhom xi komplikazzjonijiet jistgħu jiġu trattati b'mod normali. Qalet li l-komplikazzjonijiet li jiltaqgħu magħhom huma varji. Qed naraw iktar it-tfal l saru jgħixu meta qabel kien ikollok 25 weeker kien mhux kompatibbli mal-ħajja, issa llum isalva u jgħix ħajja normali. Naraw ukoll trabi li ħabba l-kondizzjonijiet tal-lom ikollhom jiġu għat-trattament l-MPICU. Ukoll ikollna ammont ta' tfal fejn it-transition bejn mill-ġuf tal-om għal ħajja ma ssirx kif suppost, allura jiġu għall-osservazzjoni u jqattaw ftit jiem magħna. Farrugia żiedet tispjega li l-MPICU hija sala partikolari għal fatt li apparti toffri kura lil pazjent tieħu ħsieb ukoll il-ġenituri li qalet ikunu għaddejjin minn ħafna sfidi u emozzjonijiet. Qalet li x-xogħol f'din is-sala huwa wieħed li anqal l-emozzjonijiet. Ikun hemm momenti fejn tifraħ magħhom għax it-tfal daqqa jkunu sew u daqqa jagħmlu pass il qudiem u ġieli jagħmlu 2 lura. F'dawk il-momenti in-ners u l-midwife tkun hemm għall-ġenituri biex ikollha fiduċja li t-tarbija tagħha terġa' taqbad ir-ritmu li kienet mixja qabel. Fl-aħħar nett, mistoqsija dwar l-isfidi li ltaqgħu magħhom dawk li jaħdmu f'din is-sala qalet illi mid-dieqa li jiltaqgħu magħha dejjem jaraw li jisiltu messaġġ pożittiv ta' tama. L-isfidi huma ħafna, però x-xogħol tagħna għandna vantaġġ li nagħtu lura, nagħtu ħafna l-komunità. Però l-pazjenti dik xi ħaġa lura wkoll. Kull pazjent huwa uniku, kull storja, kull tarbija għandha l-istorja tagħha u tgħalmek tapprezza il-ħajja. Kemm l-imħabba u l-ħajja hija importanti u kemm xi kultant noħduha for granted.